L-anzjani u l-pensjonanti huma fiċ-ċentru tal-politika tagħna. Gvern ġdid nazzjonalista huwa kommess li jagħti l-għajnuna kollha possibbli u joffri l-aħjar soluzzjonijiet sabiex l-anzjani u l-pensjonanti tingħatalhom id-dinjità li tixirqilhom. Għalina kull persuna hija importanti meta aħna rridu l-bidla jfisser li rridu nbidlu għat-tajjeb. Dak li huwa tajjeb nibqa' jissejjaħ tajjeb, nibqgħu nibnu fuqu, u dak li mhuwiex tajjeb għandna bżonn iva li nagħmlu bidla fih. Ma nistgħux nibqgħu nittamaw u noħolmu li waħedhom l-affarijiet se jitranġaw. Allura importanti li fiċ-ċentru tagħna anki l-anzjani li għalina huma importanti għaliex propju bnew dan il-pajjiż li fdaw fidejna. U aħna n-obbligu illi allura ngħadduh lill-ġenerazzjoni ta' warajna aħjar milli sibnieh żgur mhux qar. Kien dan il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Grech meta l-erba' filgħodu żar ir-residenza dar San Giuseppe fil-Fgura. Mal-wasla tiegħu ntlaqa mill-manager tar-residenza Emanuel Saliba li spjega lil kap tal-Partit Nazzjonalista s-servizzi li ngħataw f'din id-dar tal-anzjani, dar li fiha bħalissa qed tilqa' madwar 280 anzjan. Grech kellu l-opportunità li jitkellem ma' diversi anzjani li spjegawlu kif iqattaw il-ġurnata f'din id-dar, kif ukoll waslu ħsibijiet tagħhom dwar diversi sfidi qed jaffettwawhom. Għal din iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Grech kien akkumpanjat mill-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-anzjani Marija De Guara. Ma' Net News Grech tkellem dwar l-anzjani in ġenerali kif ukoll il-pensjonanti kif l-anomaliji fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma kif ukoll l-għoli tal-ħajja qed jaffettwa lil bossa li mhux iwasslu sal-aħħar tax-xahar. Meta tiltaqa' mal-anzjani hawnhekk u tarahom anke jieħdu pjaċir fid-djar li mibnijin apposta mibnijin anke b'ċertu livell ta' kumdità għalihom, tieħu pjaċir tarahom li qegħdin jiġu kurati, qegħdin jiġu anke mogħtija l-attenzjoni meħtieġa. Rajt anke anzjana li qiegħda tagħmel xogħol tal-kraft, anzjani qed ikantaw jieħdu pjaċir bil-mużika flimkien. Dawk huma l-anzjani tagħna, però l-anzjani tagħna wkoll fid-djar li qegħdin waħedhom, li qegħdin ukoll b'diffikultà biex ilaħqu mal-ħajja. Li għandhom ukoll sitwazzjoni fejn qed jinserqu fil-kontijiet tad-dawl u ilma u rridu nibqgħu nwiżnuhom, rridu nibqgħu ngħinuhom għaliex l-għoli tal-ħajja fuq diversi livelli qed teffettwa lilhom ukoll u importanti li bħala soċjetà nibqgħu niftakru li l-anzjani m'għandhomx ibatu solitudni u rridu nkunu l-komunitajiet tal-irħula u l-bliet tagħna biex nieħdu ħsieb il dawk li qegħdin jgħixu waħedhom madwarna. Fost id-diversi proposti li qed irressaq il-Partit Nazzjonalista hemm li t-tabib tal-familja jkun bxejn għal dawk kollha li għandhom il fuq minn 60 sena. Gvern ġdid nazzjonalista jikkunsidra sistema fejn iż-żieda tal-pensjonanti kull sena tkun assigurata b'mekkaniżmu separat li jassigura li l-anzjani jiżdiedu d-doppju taż-żieda tal-ħaddiema.